جبارتنا flimkien mulej kelbtek imqazza f'qalb waħda li naqad bil-ġisem tibnek ħaj fejn hemm l-imħabba fejn hemm il-għaqda hemm tamarin tmulej hemm jintejx fil-ħut. Jistħoqlu il-ħaruf li kien maqtul jirċievi il-qawwa u l-għana u l-erf u s-saħħa u l-ġieħ. Alleluja. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. Ħuti jew nidħlu f'din il-komunjoni spiritwali madwar l-artal tal-mulej fejn l-ispazju u ż-żmien huma miġjuba fix-xejn, fejn is-sema u l-art jiltaqgħu, fejn anki aħna, anki jekk fil-ġisem imbeda minn xulxin, imma nemmnu fl-Ispirtu aħna ħaġa waħda fi Kristu. L-Ewkaristija taqadna flimkien f'din il-komunjoni spiritwali biex naqdu it-talb tagħna, il-ħajja tagħna u dak kollu li aħna mas-sagrifiċċju ta' Kristu bħala offerta ta' ratti l-ħajr lill-Missier. Noffru din il-qudiesa għal oħtna Mary Xwiereb. Ħuti biex nitħejjew kif jixraq għal dawn il-misteri qaddisa, ejjew narfu ħtijietna u nitolbu il-maħfra ta' Alla. Inti s-slim tagħna mulej ħniena, inti l-ħaruf tal-għid tagħna Kristu ħniena, inti l-ħajja tagħna mulej ħniena. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Għatina mulej li ngħixu ħajja xierqa kif jitlob minna il-misteru tal-għid biex niċċelebrawh bil-ferħ kollu u dejjem iħarisna u jisalvana bil-qawwa tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li huwa Alla u li miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Atti tal-Apostli. F'dak iż-żmien l-Apostli u l-Presbiteri flimkien mal-Knisja kollha derilhom li kellhom jażlu xi wħud minnhom u jibgħatuhom Antiokkja ma' Pawlu u Barnaba. Dawn kienu Ġuda jgħidulu Barsaba u Sila li kienu minn ta' quddiem fost l-aħwa. U bagħtu magħhom din l-ittra. L-Apostli u l-Presbiteri ħudkom lill-aħwa ta' Antiokkja tas-Sirja u ta' Ċiliċja li ġew mill-ġnus is-sliem għalikom. Aħna smajna li xi wħud min-nies tagħna mingħajr ebda ordni tagħna ġew ħawdukom u qalbulkom moħħkom bi kliemhom. Għalhekk aħna qbilna l-koll bejnietna u derilna li kellna nażlu lil xi wħud u nibagħtuhom għandkom flimkien mal-eżies tagħna Barnaba u Pawlu, nies li ddedikaw ħajjithom għall-isem ta' Sidna Ġesu Kristu. Għalhekk bagħtinilkom lil Ġuda u lil Sila
biex jgħidulkom bi klimhom l-istess ħaġa. Għax lill-Ispirtu Santu u lilna derilna li aħna m'għandna nabbukom b'ebda pis ieħor aktar minn dak li huwa meħtieġ. Jiġifieri li titbedu mill-ikel is-sagrifikat lill-idoli, mid-demm mill-laħam tal-annimali fgati u miż-żwieġ ħażin. Tagħmlu tajjeb jekk tħarsu rwieħkom minn dawn. Saħħa. Għalhekk dawn il-messaġġiera niżlu Antiokkja, laqgħu il-ġemgħa u tawhom littra, rawa u ferħu għal faraġġ li tagħthom. Il-kelma tal-mulej. Infaħrek Sidi fost il-popli. Sħiħa qalbi o Alla, sħiħa qalbi, ħananni u ninse ċanja. Ruħ tiegħi, arpa u ċetra, ħanqajjem sbieħ il-jum. Infaħrek Sidi fost il-popli, nannilek fost il-ġnus, għax mola is-smawiet it-tieba tiegħek sa sħab il-fedeltà tiegħek. Ola l-fuq mis-smawiet o Alla, uri il-glorja tiegħek fuq l-art kollha. Alleluja, alleluja. Sejjaħtilkom ħbieb jgħid il-mulej, għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Alleluja. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwann. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: dan hu il-kmandament tiegħi li tħobbu lil xulxin kif ħabbejtkom jien. Ħadd ma għandu mħabba akbar minn din li wieħed jagħti ħajtu għal ħbiebu. Intom ħbiebi jekk tagħmlu dak li jiena nikkmandakom. Ma nsejħilkomx aktar qaddejja għax il-qaddej ma jafx jagħmel sidu. Sejjaħtilkom ħbieb għaliex kull ma smajt mingħand missieri jiena għarraftulkom. Mhux intom għażiltu ili, imma jiena għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Ħalli kull ma titolbu lill-missier f'ismi huwa jagħtihulkom. Dan hu li qiegħed nikkmandakom, li tħobbu lil xulxin. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej Ġesu ħallinna dan il-komandament qabel ma huwa jerġa' lura għand il-missier li jintom tħobbu lil xulxin. U jgħidilna xi tfisser l-imħabba skont Alla. L-imħabba skont Alla hija li wieħed jitlef ħajtu għal ieħor, li wieħed jixxejjen għal ieħor. Għaliex Ġesu lilna jagħtina dan il-kmandament li aħna nħobbu lil xulxin bil-mod ta' Alla. Allura jekk inħarsu lejn il-Vanġelu bħala liġi, dan huwa madmat li ħadd ma jista' jissapportih. Komandament li ħadd ma jista' jwettqu. Biżżejjed kull wieħed u waħda minna inħarsu lejn il-ħajja tagħna u naraw kemm dan huwa minnu. Kemm aħna maħniex kapaċi jinħobbu. Dan huwa il-fatt li joħroġ mill-ġrajiet tal-ħajja tagħna li aħna maħniex kapaċi jinħobbu. Allura għaliex Ġesu jagħtina dan il-kmandament? Ġesu jagħtina dan il-kmandament l-ewwel ħaġa għaliex aħna irċivejna din l-imħabba.
Huwa il-bniedem li jirċievi din l-imħabba li kapaċi iħobb bħalma jħobb Alla. Huwa il-bniedem li jagħmel esperjenza verament profonda fil-ħajja tiegħu li Ġesu Kristu ħabbu b'dan il-mod, li Ġesu Kristu miet għalija, li Ġesu Kristu refa' fuqu id-dnub il-żiżijiet kollha tiegħi biex jiena li kont ikkundannat għal mewt għall-infern insir iben ta' Alla. Il-qaddisin meta daħlu fil-kuxjenza ta' dan il-fatt seħħet fihom il-konverżjoni. Jiġini f'moħħi bħalissa pereżempju San Franġisku x'hekk. Illi meta huwa kiseb din il-kuxjenza tal-imħabba ta' Ġesu Kristu għalih, hemmhekk bdiet il-konverżjoni tal-ħajja tiegħu. Allura din il-konverżjoni, din il-bidla tal-ħajja, dan il-passaġġ mill-bniedem il-qadim għal bniedem il-ġdid mhuwiex frott tal-isforz tal-bniedem, ta' tqanżieħ tagħna, tal-imbuttar tagħna, tal-proponimenti tagħna. X'hemm minn dan? Imma il-konverżjoni tagħna hija frott l-emil tal-imħabba ta' Kristu li sawwab fina din l-imħabba tiegħu, li sawwab fina l-Ispirtu Santu li huwa l-imħabba ta' Alla li l-inna jatina allura għaliex mimlijin bħajja ġdida mhux bl-isforzi tal-bniedem il-qadim, ma għaliex propju meta il-bniedem jirċievi din il-ħajja ġdida, il-ħajja skont Alla, allura hemmhekk iva il-bniedem jista' iħobb skont Alla kif urina Ġesu Kristu li wieħed jagħti mingħajr ma jistenna lura, li wieħed jixxejjen għall-ieħor. Din il-kenosis u xekk li wieħed jitbattal minnu nifsu. Allura ħuti Ġesu lilna li aħna l-bnedmin tal-għid kif tlabna fil-kolletta, aħna l-bnedmin tal-għid, il-misteru tal-għid li jiena ffurmana fi bniedem ġdid. Aħna nistgħu ngħixu dan il-komandament mhux bħala għaddejja, imma bħala ħbieb ta' Ġesu Kristu. Pereżempju llum fl-ewwel qari smajna li l-apostli jiddeċidu illi l-liġi tat-Testament il-qadim ma toġġ iktar għal dawk li konvertew mill-paganiżmu. Għaliex? Għax issa r-reliġjon spiċċat. Fi Kristu tintemm ir-reliġjon. Fi Kristu r-reliġjonijiet kollha huma mitmuma. Ġesu m'għamel l-ebda reliġjon ġdida. Reliġjoni hija l-bniedem li jisforza biex jersaq lejn Alla. Dawn l-affarijiet m'hemmx bżonnhom iktar. Għaliex issa Alla resaqu lejn il-bniedem. Għaliex issa Alla qiegħed jagħti lill-bniedem li jsir daqs Alla. Hija kelma kbira, hemmhekk hu. Li Alla jsawwab fina il-ħajja divina tiegħu li huwa l-Ispirtu Santu. Allura jispiċċa tqanżieħ tal-liġi. L-importanti hija li aħna nibqgħu f'din l-imħabba ta' Ġesu Kristu, f'din il-komunjoni ta' Ġesu Kristu. U Ġesu jgħid, mhux intom għażiltu lili, imma jien għażilt lilkom u ħtartkom biex tmorru tagħmlu l-frott u l-frott tagħkom jibqa'. Li min huwa dan il-frott li aħna nistgħu nagħmlu fid-dinja? Li min huwa dan is-sinjal, li min huwa dan ix-xandir tal-Vanġelu?
Hekk uħud ix-xandir tal-Evanġelu mhuwiex propaganda. Mhuwiex li jiena nikkonvinċi, nipperswadi lil xi ħadd. Mhuwiex li jiena indeffes xi messaġġ f'moħħ xi ħadd jew nuri li għandi raġun iktar mid-dinja. X'hemm minn dan. Il-Vanġelu ma jaħdimx b'dawn il-mezzi. U propju konna ngħidu li ħafna drabi għalhekk niżbaljaw. U għalhekk induqu il-fjaski u l-fallimenti għax nippruvaw nagħmlu bħad-dinja. Mela ħut il-Vanġelu jaħdem b'mod ieħor. X'inhu dak li aħna rridu nuru lid-dinja? Xi trid tara id-dinja? Id-dinja trid tara propju il-ħajja ġdida skont Alla. L-umanità mejxa skont Alla. Dan li trid tara d-dinja. Mhux il-proġetti kbar, mhux il-propaganda, mhux il-paroli. Imma bħala dixxipli aħna nistgħu nkunu sinjal quddiem id-dinja kif jekk aħna ngħixu fl-imħabba ta' Kristu. Fil-ħajja ta' kuljum, fil-ħajja ta' kuljum, fix-xogħol, fid-dar, fir-relazzjonijiet ta' bejnietna u dawn l-affarijiet kollha. Din hija l-ħajja ġdida li tittider quddiem id-dinja. Mhux ideoloġija astratta li ħadd ma jaf minn fejn tibda u fejn tispiċċa. Ma hija l-ħajja ta' kuljum mejxa skont Ġesu Kristu. U allura jekk aħna rridu nkunu melħ tal-art dawla d-dinja, jekk aħna rridu li d-dinja temmen li Ġesu Kristu qam mill-imwiet, dan il-qawmien, din ir-rebħa fuq il-mewt, din ir-rebħa fuq l-egoizmu, din ir-rebħa fuq ir-reba tagħna, fuq ir-rabbja tagħna, fuq l-egoizmu tagħna, tidher fil-ħajja ta' kull wieħed u waħda minna. Dan huwa l-misteru tal-għid. Li l-qawmien ta' Kristu jidher fina. Allura ejjew nitolbu lil Mulej Ħuti biex isawwab fina l-Ispirtu Qaddis tiegħu ħalli aħna verament nkunu dan id-dawl quddiem id-dinja. Ħalli d-dinja tara u temmen. Ħalli dan il-frott li aħna nagħmlu ma jkunx il-frott tal-glorja tagħna. Ħuti Ġesu qatt ma jgħid tantom tagħmlu l-frott u n-nies iċafxpulkom u jgħidulkom prosit. Ma il-frott ikun il-glorja tal-missier. Li l-frott tal-emejjel tagħna juri, jikxef, jimmanifesta l-imħabba ta' Alla. Ħuti jew flimkien madwar l-artal tal-Mulej nresqu t-talb tagħna flimkien mas-sagrifiċċju ta' Kristu. Nitolbuk Mulej għall-Knisja imqazza tiegħek biex inti tqaddisha u ssaffija ħalli tkun sinjal ta' salvazzjoni għall ġnus kollha. Nitolbu. Nitolbuk għal paċi fid-dinja biex inti Mulej issawwab fost il-bnedmin il-ġustizzja u l-ftehim. Nitolbu. Nitolbuk Mulej għal dawk li huma morda imġarbin li għaddejjin minn żmien ibes biex inti Mulej tfarraġhom bil-preżenza tiegħek. Nitolbu għal familji kollha tagħna biex inti jiżommhom magħquda flimkien fl-imħabba. Nitolbuk Mulej biex tibgħat iktar ħaddiema fil-għalqa tal-ħsad tiegħek. Għal oħtna Mary u l-ħutna l-mejtin kollha biex inti tferraħhom bid-dera tiegħek fil-glorja.
Missier qaddis ilqa' dan it-talb li aħna qegħdin impoġġu quddiemek fil-ħniena tiegħek agħtina dak li aħna qegħdin nitolbuk bl-istess Kristu Siedna. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej li uniedma quddiemek. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Fit-tieba tiegħek mulej qaddes dawn id-doni u ilqa' s-sagrifiċċju li sejrin nofrulek. Għamel li aħna wkoll nkunu offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nerfgħuhom lejn ninżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru l-glorja tiegħek. Iżda b'ferħ akbar inxandruha f'dan iż-żmien li fih ġie sagrifikat Kristu il-ħaruf tal-għid tagħna. Hu qeret il-ħażen tagħna tal-imoddi, ġeddet il-ħolqien kollu li kien iġġarraf u reġa' tagħna il-ħajja fis-safa kollu tagħha. Għalhekk f'dan il-ferħ tal-għid imxerred ma' kull imkien fid-dinja il-bnedmin kollha jimtlew bil-għena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġeli jinsġulek innu ta' glorja u bla qiegħda jitennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smawijiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-għoli tas-smawijiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej osanna fl-għoli tas-smawijiet. Qaddis tas-sew int mulej, int il-għajn ta' kull qudusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-iddixxipli tiegħu qal ħudu u kullu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħa il-kalċi reġa' radd il-ħajr tal-iddixxipli tiegħu qal ħudu u jxorbu minnu il-koll għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxarred għalikom u għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-xokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed
l-inna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha u ttaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu Ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina illum, aħfrilna dnubietna bħalma aħna naħfru lil min hu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u fil-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħaresx lejn dunubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija is-sliem u l-għaqda li inti trid fija li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ġisem flimkien mad-dem ta' Kristu. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu l-ħaruf talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jendawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jitkellmu waħda u ruħi tkun infejqa. Nitolbu.
ħadna mulej id-don tas-sagrament imqaddes. Bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnalna nagħmluh b'tifkira tiegħu jkun jiswinna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. U jiberikom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.